It-tnejn filgħodu kelb u qattus instabu msalbin rashom l-isfel fil-Mosta jidher li l-pulizija bdiet tirċievi telefonati dwar l-annimali msalbin għal ħabta ta' 7:15 ta' dalgħodu. Il-kelb instab marbut rasu l-isfel ma' salib wara r-rotunda bl-istess mod li bih kienu marbutin u msalbin tates u klib tul dawn l-aħħar 2 u 4 xhur. Ftit aktar tard ġie rrappurtat li mal-istatwa ta' San Filippu qrib il-bieb ewlieni tar-rotunda instab qattus maqtul u mdendel. Il-qattus bħal kelb kien imdendel rasu l-isfel ma' salib tal-injam. Il-Maġistrat Carol Peralta kien infurmat biż-żewġ każi u ordna li ssir inkjesta fuq il-post. Id-differenza f'dawn il-każi kienet li l-att ta' moħqrija fuq l-annimali ma seħħx fis-16 tax-xahar kif sar tul dawn is-2 u 4 xhur. L-aħħar każ qabel dak ta' 2 filgħodu kien seħħ fis-16 ta' Ottubru feluq is-2 mill-ewwel każ ta' din ix-xorta. Dakinhar żewġ tiqtates kienu msalbin rashom l-isfel u mdendlin ma' żewġ siġriet fi triq Durumblat fil-Mosta.